ġoħin li ma jafx temmen kemmu sabiħ li tgħix żagħżugħ għal dejjem għax huwa żmien li jisraq kull ma ksibt ħallija xemx fitluha ħalfin żula issibek tmelles riħ iġbarijiet ħallih il-qamar jilab mal-isbula tal-qam ħalli trid tmut biex trat ħajjiet kemm hu sabiħ li titla l-ġaġġett kollha u tinżel fl-itlamwiet f'hija l-moħbija kemm hu sabiħ li minsi tkun mill-folla u ismek is-sirwen sal-qalbek biss. Kemm hu sabiħ jekk jisbaħ bla ma jitlam jew jitlam bla mal-qalb il-biża' tħabbat kemm hu sabiħ jekk tibqa' titilkewwa se jsib il-portajiet fuq mewġ isabbat sibt kemm hu sabiħ li tibqa' tgħix sal-aħħar u l-aħħar jisfa' l-bib biex terġa' tibda kemm hu sabiħ tal-kliem la darba nemmnu u nemmnu nafax lilu fanjak tibt ħallija xemx fitluha ħalfin żula issibek tmelles riħ iġbarijiet ħallih il-qamar jilab mal-isbula tal-qam ħalli trid tmut biex trat ħajjiet kemm hu sabiħ li tibqa' tgħix sal-aħħar u l-aħħar jisfa' l-bib biex terġa' tibda kemm hu sabiħ tal-kliem la darba neħlu u nemmnu nafax lilu fanjak Grazie. Nibqaw f'sezzjoni ċe bil-lingwa Maltija. Nedbi l-għamija, Tia Gawċi!